Id-deputat nazzjonalista Joe Ellis batna nistaqsu lil Bernard Grech għaliex għandu ikeċċieħ. Dan wara li l-Gazzetta Kulħadd kixfet li Ellis fil-Parlament għamel pressjoni fuq proġett infrastrutturali li għandu interess fih bil-moħbi. Dan hekk kif filwaqt li kien staqsa fil-Parlament b'tali mod li għamel pressjoni sabiex jinfluwenza r-rata li bih jimxi x-xogħol fuq il-proġett tal-Gvern f'toroq f'Għajnsielem u limiti tan-Nadur. Il-kumpanija tiegħu bil-moħbi kienet qiegħda tipprovdi kwantità ta' materjal tal-kostruzzjoni għall-istess proġett. Rapport fil-Gazzetta llum kien irrapporta kif Joe Ellis irrifjuta li jirreżenja minkejja l-biża' li jiġu żvelati aktar dellijiet dwar l-operat tiegħu. Iżda barra l-Parlament, Ellis batna nistaqsu lil Bernard Grech meta mistoqsi jekk il-kap irrid ikeċċieħ. Għaliex Bernard Grech irid ikeċċik? Dak saqsi għalilu. Meta mistoqsi direttament jekk għandux jirreżenja, Ellis sostna li ma jħossx li għandu jwarrab. M'għandekx tirreżenja, Dr. Ellis. Reżenja kieku diġà reżenjajt. M'għandekx għaliex. Okej, li m'għandix għal xiex. Id-deputat nazzjonalista Joe Ellis imbagħad ikkonferma li l-kumpanija tiegħu gawdiet mill-proġett u filwaqt li fil-Parlament ukoll ammetta li gawda iżda ma kienx jaf. Mawa News barra l-Parlament reġa' konferma li għamel barter bil-BRICS mal-kuntrattur tal-proġetti li għamel pressjoni fuqhom u li Ellis kellu d-dejn miegħu. Vera xejn, raw għan-nies. Għalek ħaġa. Il-Parlament għandu l-istazzjon tiegħu. Il-barter. Il-Parlament għandu l-istazzjon tiegħu kulħadd jara. Il-barter jagħmlu kulħadd, okej. U li ġara, u sar l-iktar mod li huwa kummerċjalment aċċettabbli. Mi kienet jissupri x-żrar u r-ramel ħal-Bricks minn għandna.